Fil-bini tal-Bank Ċentrali ta' Malta, bosta msieħba soċjali resqu l-proposti tagħhom bitħejja għal-budget tas-sena d-dieħla fl-laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Huma esprimew l-aspirazzjonijiet tagħhom għas-sena d-dieħla u lil minna wara li nataw preżentazzjoni dwar il-qagħda ekonomika mill-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna. Is-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali Aron Farrugia qal li dan huwa t-tielet budget f'din il-leġislatura bil-prinċipju ta' kontinwità permezz ta' pjan fit-tul fil-kuntest tal-akbar tkabbir ekonomiku li qed jissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar għal familji Maltin u Għawċin. Saħaq li fil-kontribuzzjonijiet tagħhom l-imsieħba soċjali għandhom iżommu quddiem għajnejhom mhux biss l-isfidi finanzjarji u ekonomiċi lokali, iżda anke l-isfidi globali li se jolqtu u jiddefinixxu iċ-ċiklu ekonomiku Malti. B'mod partikolari semma it-tariffi li qed jirriżultaw mill-konflitti kummerċjali u Brexit. Tenna l-bżonn li l-imsieħba soċjali iħarsu lejn pjan fit-tul li jħares lejn viżjoni imsejsa fuq strateġija komprensiva li tindirizza prioritajiet importanti fosthom l-edukazzjoni, oqsma ekonomiċi u industriji ġodda, l-immaniġġjar tal-iskart, l-ambjent u tnaqqis tat-tniġġis u l-bidliet demografiċi ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Edward Zammit-Lewis fisser kif dialogu soċjali b'saħħtu huwa s-sinsla tal-paċi industrijali li tirrenja f'pajjiżna u l-progress ekonomiku u soċjali li ksibna fl-aħħar snin. Progress biskop biex it-tkabbir ekonomiku bla preċedent jissarraf f'saħħa aħjar għal kulħadd, edukazzjoni tajba l-istudenti u titjib fil-ħarsien soċjali biex ħadd ma jaqalura. Brabta mat-tema tal-laqgħa bitħejja għal budget li jmiss, Zammit-Lewis sostna li l-preżenza tal-Ministru Cicluna hija xhieda oħra ta' gvern li jisma' biex il-pjan finanzjarju tal-gvern jirrifletti l-aspirazzjonijiet tal-imsieħba soċjali. Fil-preżentazzjoni tiegħu, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna spjega li r-rata ta' Malta b'rabta mal-parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol qabżet ir-rata medja tal-Unjoni Ewropea fl-2018. Cicluna semma kif din hija l-ewwel darba li Malta qabżet il-medja Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam mal-parteċipazzjoni ta' persuni fis-suq tax-xogħol għal fatt li apparti li żdiedu l-ammont ta' nies jaħdmu, in-numru ta' nies fid-dinja tax-xogħol żdied b'mod sostanzjali. Matul din il-laqgħa tkellem ukoll dwar il-kisbiet ekonomiċi u fiskali li rnexxielu jikseb pajjiżna matul is-sena li għaddiet, filwaqt li sostna li tkabbir ekonomiku mistenni li jibqa' wieħed b'saħħtu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.